Ir-rapport The Next Leap and Active Labour Market Policy tal-Union ħaddiema Magħqudin jisħaq fuq il-bżonn li tiżdied b'3% rata ta' nies li jaħdmu sabiex pajjiżna jkollu tkabbir ekonomiku. Joseph Muscat jgħid li dan il-pass jista' jsir billi fost l-oħrajn tiżdied il-parteċipazzjoni tan-nisa fid-dinja tax-xogħol. Din tkun ukoll parti mis-soluzzjoni biex pajjiżna jindirizza l-kwistjoni tal-pensjonijiet. Aħna għandna commitment ċar ħafna illi ma nżidux l-età tal-pensjoni. Nifmu l-lum il-ġurnata il-gvern qed jitrattieni biex iħabbar il-politika tiegħu dwar dan il-qasam li nemmnu li nifmu li hija waħda li jerġa' jżid l-età tal-pensjoni xi ħaġa li aħna ma naqblux magħha. Il-mexxej Laburista semma rapporti ta' nisa li jaħdmu f'xogħlijiet relatati mal-gvern u li qed jaffaċċjaw tnaqqis fil-miżuri ta' flessibilità, sitwazzjoni li tiskoraġġixxi l-parteċipazzjoni tan-nisa. Din hija karba ta' parti mill-popolazzjoni tagħna illi mhux qed tinstema' biżżejjed u forsi dak li jkun dik il-mara illi tiffaċċja dis-sitwazzjoni taħseb li hija waħedha b'dik is-sitwazzjoni u forsi tasal li ma titkellimx dwarha u naħseb li rridu li nuru illi aħna konxi dwarha. Joseph Muscat qal li gvern ġdid huwa kommess li appoġġja proġetti immirati għal tkabbir ekonomiku li jilħaq lil kulħadd għaliex l-ebda pjan ta' tnaqqis fid-deficit ma jista' jirnexxi mingħajr tkabbir ekonomiku. Dan għalina huwa proġett importanti għal pajjiżna ferm iktar milli huwa proġett importanti l-bini ta' parlament ġdid għall-argument. Nemmnu li dan ikun veru monument li permezz tiegħu nista' jkollna biex niftaħru u nistgħu noħolqu ġid illi jibqa' matul iż-żmien. Fost punti oħra li semma s-Segretarju Ġenerali tal-UHM Joseph Vella hemm li tingħata viżjoni għall produttività ta' pajjiżna sal-2020, titjib fil-livell tal-edukazzjoni biex jitnaqsu n-numru ta' żgħażagħ li ma jkomplux jistudjaw filwaqt li tiddaħħal il-kultura ta' taħriġ tul il-ħajja. Il-UHM tipproponi wkoll li jiżdied l-investiment bħala persentaġġ tal-prodott gross domestiku u jerġgħu jidħlu nies attivi fid-dinja tax-xogħol biex bekk titnaqqas id-dipendenza fuq l-istat. Joseph Muscat qal li r-rapport tal-UHM jimxi fl-istess viżjoni tal-Partit Laburista kif elenkat fil-linji gwida li kienu approvati mill-Kungress u għalhekk il-Partit Laburista se jappoġġja u jkun firmatarju tar-rapport tal-UHM. Preżenti għall-laqgħa kien hemm ukoll id-Deputat Laburista Carmenu Vella, il-Kellim Laburista s-Soċjetà Ċivili Gino Kawki u l-Kap Eżekuttiv tal-Partit Laburista James Piscopo.